Wara li kien post tal-3 darbiet minħabba raġunijiet varji, darbtej f'Settembru tas-sena li għaddiet u aktar kmieni din il-ġimgħa, l-erba' beda il-ġuri ta' Etienne Bartolo magħruf bħala il-Vojt. Bartolo jinsab akkużat fost oħrajn bil-qtil ta' Rodri Grek magħruf bħala iċ-Ċajna. Id-delitt seħħ f'Marzu ta' 3 snin ilu meta Grek safa ferut wara li allegatament iltaqa' ma' Bartolo biex jirranġaw ħlas dwar deal ta' droga. Jidher li hawn hemm argument bejn it-tnejn u Rodri Grek safa ferut b'diversi daqqiet ta' sikkina, waħda minnhom f'sidru tirriżulta bħala fatali. Fl-Star Mater Dei ftit qabel miet Grek lissen il-kliem Vojt Vojt bħala indikazzjoni ta' min seta' kien l-aggressur tiegħu. F'dan il-ġuri mistenni xed ukoll Jordan Azzopardi li qed jiffaċċja akkużi relatati ma' traffikar ta' droga fuq proċeduri separati. Il-ġuri qed jinstema' quddiem l-imħallef Consuelo Xerri Herrera. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukati Kevin Valletta u Maria Francesca Spiteri mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-avukati Edward Gatt u Mark Vassallo qed jidhru għal Etienne Bartolo filwaqt li l-avukati Franco De Bono, Amadeus Kakija, Marion Camilleri u Angie Muscat qed jidhru parte ċivile għall familja tal-vittma.